insibula ta' kanta tarxin Rainbows, ronna li kalejra sejara. Għalkemm tarxin ftit li xej sejrin tajjeb, mhux l-istess jista' jingħad dwar dan il-Brażiljan fl-ewwel nofs tal-istaġun għal impatt pożittiv. Sa Niċembru li għada, ronna li skorja 10 goals u jinsab fuq quddiem fil-lista tal-aqwa top scorers tal-kampjonat. Il-goals tiegħu jammontaw għal aktar minn nofs tal-goals li skorjaw tarxin sista fil-kampjonat. Din hija konferma tal-potenzjal li għandu dan il-plejer. Nubbiss li dan il-plejer mhux qed ikun akkumpanjat minn barranin oħra fit-tim li qed jagħtu l-istess rendiment bħal tiegħu kieku żgur li tarxin jinsabu f'pożizzjoni ferm aħjar minn dik li jinsabu llum. Mhux sigriet li rana li qed jinteressa diversi klabs oħra lil il-minġtutna. U għalkemm l-intenzjoni ta' tarxin ili jżommu lil dan il-plejer, wieħed qed irid jara jekk Rainbows huma jista' jirnexxilhom jew le li jagħmlu dan matul dan ix-xahar. Aħna ta' Rainplay naħsbu li rana li huwa l-aqwa ta' din il-klassifika. U int, ikbilna fuq Facebook għan naraw kif taħsibha. Klassifika oħra, il-ġimgħa d-dieħla. Niltaqgħu!